Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu din it-talbek li kienet tħobb it-tenni wisq Santa Teresina. U Alla tiegħi jrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajoġbok nisself ruħi din il-virtu li nixtieq u sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla istijak irrid intenni sikwiet u Ġesu ta' qalb ħelwa wumli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Nkomplu eżis semmija naqraw mill-ktieb Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna u verament qiegħda tkellimna ċar kif għandna ngħixu. Nisperaw li ċertu kliem, lezzjonijiet u eżempji tajba li qed ittina jidħlu fil-qalb tagħna u l-mulejjetina l-grazzja li nibnew ngħixu xi ftit aħjar hekk għalih, mod speċjali rabta mar-rieda qaddisa tal-imgħallem tagħna Ġesu. Hekk kienet tagħmel din il-qaddisa u dejjem għexet kuntenta avolja fostant żbatija. Ejjem inkomplu nisimgħu u naraw x'se tkellimna llum. Wasalna fl-14 ta' Ġunju u Polin tgħidilna kien l-aħħar jum tan-novena li għamilna lil Madonna tal-Vittorji. Marret ħafna l-aħjar uħti f'saħħitha, hekk li rata bi kbira u bitbissima fuq wiċċa qalet: issa tifla żgħira u mfejqa. Staqsejta, tinsab imniktar minħabba fek wiġbitni jew le. Min waqt tal-ieħor nistgħu nistabru b'ħafna ħwejjeġ. Fil-15 ta' Ġunju, Teresina tajt: fid-9 ta' Ġunju uħt rajt mod ċar ħafna id-dawl tal-fanal li kien qed iħabbar li il-port tas-sema. Iżda issa ma jiena qiegħda nara xejn aktar, qisu għajnejja ġew mamda. Dakinhar rajt il-ħallil, sa tinsewx il-ħallil, qed tirreferi għal Ġesu meta qal niġi għalikom bħal ħallil, il dan il-ħallil tħobbu wisq li jiġi jisraqa. U tkompli: issa ma jien qiegħda nara xejn aktar. Dak kollu li jgħiduli dwar il-mewt ma jidħolx aktar fija, jiżloq minn fuqi bħal minn fuq xi ħġieġa lixxa. Kollox intema lija, it-tama fil-mewt ebet għal kollox, bla dubju ta' xejn, Alla ma jridx li noqgħod naħseb fuq il-mewt. Bħal meta kont nagħmel qabel ma' mrat f'dak iż-żmien, dan iħsieb kien li meħtieġ u swilli ta' ġid kbir. Dan ħassejtu bosta, imma llum kollox huwa bil-maqlub. Alla l-imbierek iridni nintelaq bħal tifel ċkejken ħafna li ma jitħawwad xejn b'dak li jagħmlulu l-oħrajn. X'tallimna hux eżis semmija. Alla l-imbierek irrid lilna wkoll nintelqu f'idej bħal tifel ċkejken
u ma nitħawdu xejn dwar dak li jagħmlulna l-oħrajn. Pauline tgħid, staqsejta, tinsab għajjena ħafna minħabba l-marda li tidher qiegħda titwal. Żgur li qiegħda ssofri bosta, iva, imma dan joġobni, wieġbet Therese. Staqsejt għaliex, wieġbitni għax dan joġob lill-Alla. Użad dan il-kliem u kliem ieħor bħalu li ma joqgħodx tajjeb mal-mod sempliċi li bih kienet tfisser ruħha s-soltu. Kien jidher ċar li riedet taħbi ħsibijietha sabiex tneħħi minn fuqha l-attenzjoni tagħna. Kienet toħroġ b'espressjonijiet sempliċi għall-aħħar meta nkonna nkunu ħdejha, ġejjin minn għandha. Dawn kienu kollha għaxqa dawn l-espressjonijiet. Ara x'tgħidilna. Ma nafx meta sejra mmut, ma tandi ebda fiduċja f'din il-marda tiegħi. Ukoll kieku kelli nirċievi l-griżma tal-murda xorta waħda nemmen li nista' nfieq. Mhux se nkun żgura mar-rebħa sakemm nagħti l-pass tal-aħħar u nara lili nnifsi f'dirajn Alla. Ijiem kien moħħa li tkun f'dirajn Alla. Pauline tgħidilna kien fil-għaxija meta qalt li kemm nixtieq ngħidlek xi ħaġa sabiħa. Qedtilha għejdli biss jekk hux sejra tinsini meta tkun il-ġenna. U Tereżin wieġbet kieku kelli ninsa lilek jidhirli l-qaddisin kollha kienu jiġru warajja sabiex ikaċċuni mill-ġenna bħalma kienu jagħmlu li kieku kont xi kokka kera. Madre tiegħi oħti, meta nkun hemm fuq nerġa' niġi biex nieħdok miegħi biex fejn inkun jien tkun int ukoll, kliem Ġesu vera. Meta qal u meta mmur u nħejjilkom post nerġa' niġi biex neħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Bad kompli, ninsab ħinja ħafna matul il-marda tiegħi ma jien qiegħda noffendi lill-Alla f'xejn. Dan l-aħħar kont qiegħda nikteb fuq l-imħabba. U s-sorijiet ġew ifixkluni ħafna drabi, għalhekk qatt attenta ħafna biex ma nuri ebda nuqqas ta' sabar. Ħalli inqiegħed fil-prattika dak li kont qiegħda nikteb dwaru. Kien is-16 ta' Ġunju. Pauline tikteb il-kuġina Madre Marguerite, Superjura Ġenerali tal-Infermieri Awżiljari Reliġjużi ta' Pariġi, batitlu offa sabiħa mimlija ġieli artifiċjali fl-okkażjoni ta' jum il-festa ta' Madre Gonzaga. Ġibtilha din il-offa biex nurijiela lill-uħti waqt li bil-ferħ għedtilha hija s-Superjura Ġenerali tal-Infermieri Awżiljari li batet li din ta' u daqqa waħda weġbitni b'enerġija u mħabba. Tajjeb. Imma int mela, inti s-Superjura Ġenerali ta' qalbi, Għażiża Pauline. Kien l-20 ta' Ġunju u Pauline tajt kont qiegħda nurija xi ġbija żgħar tal-Madonna bil-bambin li pittirt fl-okkażjoni tal-festa tal-Madre Superjura. Qegħdet idejha fuq dawn iġbijat mifruxa qudiemha u bdiet tgħaddi s-swaba fuq kull ras tal-bambin Ġesu waqt li qalet qiegħda nżommhom kollha taħt il-ħakma tiegħi. Bil-ħewwa kollha qalitha. Fit-22 ta' Ġunju kienet fil-ġnien bil-qiegħda fuq is-siġġu bir-roti. Dan is-siġġu bir-roti kien bħal wheelchair li qabel kien juża missiera Louis Martin fil-marda tiegħu. Wara mewtu kien ġie mogħti lill-monasteru flimkien ma' ħafna ħwejjeġ oħra minn daru. U Pauline tajt meta rsaqt ħdejha wara nofsinhar qalt li kemm nifhem sewwa l-kliem li Sidna l-Mulej qal lil Santa Teresa l-om qaddisa tagħna. Qed tajta Santa Teresa t'Avila
meta Sidna Ġesu alla dan il-kliem. Taf binti, min huma dawk li jħobbuni ħafna? Huma dawk li jarfu li dak kollu li ma jħoġobx lili huwa gidba. O madre tiegħi, kemm inħoss li dan il-kliem huwa minnu, iva. Kull ħaġa barra minn Alla hija frua qalet. Ejju nerġgħu nisimgħu għaż is-semmija x'għandna bżonna jiena u int. Kull ħaġa barra minn Alla hija frua. Ma nintrabtux ma ebda ħaġa li tgħaddi, imma nintrabtu biss ma dak li jibqa' għal dejjem. Fit-23 ta' Ġunju, Pauline tajt qedtilha jaħasra lija. Jien mu se nieħu xejn x'nofri lil Alla meta mmut, idejja se jkunu vojta u dan innikkitni bosta. Therese qaltli, tajjeb, int m'intix bħal tarbija għax din il-qaddisa kienet xi drabi sejjaħ lilha nfisha b'dan il-mod bejbi tarbija l-aktar maħuta kienet tagħmel hekk. Qaltilha li b'dana kollu anki din it-tarbija issib ruħha wkoll fl-istess qagħda li qed tħossok int. U wkoll kieku woħd wettaqt il-ħidma kollha ta' San Pawl, xorta waħda kont nemmen li kemm jien u jient aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Din qiegħda wkoll fil-Vanġelu ta' Luqa meta Ġesu jgħid. Meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati jgħidu aħna għaddejja li ma niswew għal xejn, għamilna biss dak li kellna nagħmlu. U mbagħad Tereżin tajt, imma huwa proprju dan li jsawwar il-ferħ kollu tiegħi. Għax la darba ma jkolli xejn tiegħi, jien nista' nieħu kollox mingħand Alla, għax huwa għandu bosta. Fil-25 ta' Ġunju, Pauline tajt, kienet il-festa tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Eduha fil-librerija minħabba li f'kamrita kien hemm xemx wisq. Waqt il-pritka kienet qiegħda tagħti daqqatajn lill-ktieb dwar il-fidi. Wara uritni silta li kienet titkellem fuq mara sabiħa li bsa l-abjad li deret lil tifel li kien ġi mammet u qaltli aktar il-qoddim uħt. Ekka tindur jiena ma' tfal żgħar li jiġu mamda propju bħal din il-mara sabiħa. Xi ħin wara qaltli, illum skartajt mill-pritka għax ħassejt li kien jum ta' festa. Minix se nħalli lil nifsi nagħmel dan kull jum ta'. Inħares lejn il-pitazz tiegħi, fil-pitazz ġifieri fejn kienet qed tikteb il-ħajja tagħha bħala l-biċċa xogħol żgħira tiegħi li għandi nagħmilha. U kien is-26 ta' Ġunju u Tereżin tajt lil Pauline, oħt, il-bieraħ xuġieħ qawwi kelli f'ġenbi. Baddalodu għadda l-kollox. Meta sammur għand Alla l-ħanin. Kemm nixtieq immur is-sema moħħa li tingħaqad ma' Ġesu din il-qaddisa. L-għada reġgħet qalet, meta nkun is-sema lill-qaddisin kollha qatt ngħidilhom għad ta' ħwejjeġ sbieħ dwarek oħti. Illi żgur ikunu jridu jsejħulek magħhom. Jien nibqa' dejjem miegħek, madre tiegħi. Lill-qaddisin nitlobhom ukoll jiġu miegħi sa fil-kantini tal-biża' ħalli jħarsuk. U jekk huma ma jkunux iridu jiġu ta' niġi jiena waħdi. Pauline tajt qalt li dan il-kliem minħabba dak li kien ġrali fil-kantina tas-sagristija f'dak il-jum għax probabbli Pauline kienet irrakkuntatilha xi ġrala u allura Therese qed tgħidilha dan il-kliem li għadna kif smajna.
Kien id-29 ta' Ġunju, Therese tgħid. Dan huwa dak li ġara. Meta kont sejra mmut, l-anġli żgħar għamlu kull xorta ta' tħejjijiet sabiex jilqawni. Iżda ħassewa majjenin dawn u ħadu nasa. It-tfal żgħar jorqdu fit-tul, qatt ma taf meta sa jistempqu. Ta' sikwiet kienet tgħidilna stejjer żgħar bħal dawn sabiex nissina xi ftit id-batijiet li kienet qiegħda ssofri fir-ruħ u l-ġisem. F'mument minnhom Therese terġa' tgħid, kif ma jkolli ebda għena fis-sema jekk ma nkunx nista' nwassal fuq l-art il-grazzi żgħar lil dawk li nħobb. Fil-għaxija tgħid Pauline, it-tiġrib tat-tentazzjonijiet kontra l-fidi beda jafas fuqha aktar. Hekk li xi ħsibijiet li ġewa niktuha bosta daret lejja u qaltli. Ruħi tinsab fl-eżilju waħed. Is-sema hija magħluqa għalija u min-naħa ta' din l-art kollox huwa tiġrib ukoll. Nifhem li mhumiex jemmnu li jiena marida iżda huwa Alla li qed iħalli li jkun hekk. Kienet qed tħoss ferm din il-qaddisa waraw kemm batiet ferm. F'mument minnhom qalet lill-uħta reġgħat, inkun ħienja fis-sema jekk inti tiktib li xi versi ħelwin, għax jien jidilli li dan għandu jagħti gost lill-qaddisin ukoll. L-għada tgħid Pauline, kont qiegħda nkellimha dwar xi qaddisin li jgħixu ħajja barra mill-ordinarju bħalma kien San Xmun Stilita. Dan kien qaddis tal-Lvant li fis-seklu 5 kien wieħed mill-aktar magħrufa fost dawk li bdew jissejħu Stiliti. Dawn kienu bħal eremiti li kienu jgħixu fuq il-quċċata tal-kolonna għal xi snin. Imbagħad Tereżina tgħid, jien nażel dawk il-qaddisin li ma beżaw minn xejn, mhux bħal dawn il-qaddisin kbar, nażel ngħidu aħna Santa Ċeċilja li ħallithom iżewġuha u ma beżetx. Pauline tirrakkonta billi tgħidilna, it-siju kien staqsija sabiex tmur magħna fil-pallatorju ħalli jkun jista' jara u bħas-soltu tista' tgħid li ma qalet ebda kelma. Mbagħad meta spiċċajna qaltli, kemm stħajt fil-pallatorju quddiem it-siju. Meta ħriġt ċanfart ħafna lil waħda novizza u lanqas araft aktar lil innifsi. X'kuntrast hemm fil-karattru tiegħi qed tgħid. Inħossni mgerxa minħabba l-mistħija żejda tiegħi meta xi ħadd jitfa' fuqi l-attenzjoni tiegħu. Għax dan huwa kien jitfa' l-attenzjoni fuqha vera, kien iħobba ferm u Tereżina kienet persuna mistħija ħafna. Nibdew issa is-semmija nisimgħu kliem li din il-qaddisa tennit lill-uħta fix-xahar ta' Lulju. F'dan ix-xahar ta' Lulju 1897 għandna xejn inqas minn 138 minn dawn l-aħħar ħsibijiet li uħta Madre Agnese niżlet fil-Pitazz Imqaddes b'qoxra safranija kif ukoll għatta ittri mibgħuta lil membri tal-familja Gwerin li kienu marru jistrieħu xi ftit u xtaqu jkunu jafu kif kienet sejra f'saħħitha Therese. Qaddisa hawn bdiet sejra dejjem għall-agħar, hekk li fil-għaxija fit-8 ta' Lulju kellhom jieħduha fl-infermerija. It-tabib de Cornier ma kien baqalu ebda tama ta' fejqana liha u fit-30 tax-xahar amministrawla l-griżma tal-morda.
F'dan ix-xahar temmet it-tielet manuscript ta' storja ta' ruħ dak li rajna fl-iskedi li għaddew. Bl-aħħar kliem bil-lapes għax ma felħiġ tikteb aktar bil-linka. U bil-lapes ukoll kitbet bid-batija 13 litra. Madri Anjeze, uħta ġifiri, baqgħet tistaqsija ħaġa u oħra dwar ħajjita sabiex tiġbor minn fomma il-kliem sabiħ li kellu jikxef beraħ ir-ruħ ċkejkna ta' uħta żgħira. Bġid kbir għall-erwieħ qegħdin nieħdu minn dan il-ġid anke aħna llum. U ħaġa tal-għaġeb, Therese toħroġ b'xi kliem li juri li kienet qiegħda tifhem xi ħaġa minn qabel dwar it-tixrid ta' qdusita fil-ġid li kellha tagħmel wara mewta. Issejja naraw fit-2 ta' Lulju x'jiġri. Tgħidilna Pauline. Illum wara nofsinhar marret għall-aħħar darba quddiem Ġesu sagramentat fl-oratorju, iżda kienet bla saħħa ta' xejn. Rajta tħares fit-tul lejn l-ostja u bdejt naħseb li kienet bla faraġ imma paċi kbira f'qalba. U niftakar li filgħodu wara l-qudiesa, meta s-sorjiet kienu sejrin lejn l-oratorju għar-rat ta' ħajr il-Alla, ebda waħda ma ġija f'moħħha li tgħinha, ibdiet mixja bil-mod il-mod iżomma l-ħajt u jien ma azzardajtx nagħtiha idi. Fit-3 ta' Lulju kienet mietet waħda mill-ħbib li kellna ta' Therese. U t-tabib dekonjer kien tkellem dwar il-marda tagħha qudiem Therese. Għalli kellha tumur li ma setax jgħid sewwa x'kien u li hu kieku seta' xtaq li studja sewwa dan il-każ hekk li kienet ħasra li ma setax jagħmel awtopsja fuq il-mejta. Wara li telaq qalt li tgħid Pauline, u b'dan il-mod li lanqas biss nagħtu każ ta' xulxin fuq din l-art. Kien jitkellem hekk dan bl-istess mod li kieku kien hemm ommu jew oħtu fin-nofs. U kemm nixtieq oħt nitlaq malajr minn din id-dinja ta' niket. Mbagħad Pauline terġa' tgħidilna. Kont qiegħda nafda magħha ħsibijieti fis-soba tiegħi u n-nuqqas ta' kuraġġ wara li kont waqgħet f'xi nuqqas. Therese qalt li int ma tġibx ruħek bħali. Meta naqaf xi nuqqas li jnikkitni, jien nara f'tajjeb li dan in-niket huwa riżultat tan-nuqqas ta' fedeltà min-naħa tiegħi. Iżda taħseb li naqaf hemm, o le, m'iniex bela daqshekk. X'nagħmel? Naġġel ngħid lill-Alla ħanin. O Alla, naf li kien jisħoq li nħossni mdejqa, imma dan in-niket ħallini nofrihulek xorta waħda bħalli kieku kien xi tiġrib li inti rid tibatli f'imħabtek għalija. Jisobija iva għad-dnub tiegħi, iżda ninsab ħinja li għandi dan is-sagrifiċċju x'nofrilek. Kontinwament tiddialoga ma' Alla u tirraġuna miegħu. Nagħmlu l-istess. Eżis semmija. F'xi aktar tard Pauline tajt staqsejta. Imma din kif inhi li trid tmut f'nofs dan it-tiġrib ta' tentazzjonijiet kontra l-fidi li ma jridux jieqfu weġbitni. Jien nemmen tassew fil-ħallil, tinsewx il-ħallil huwa l-mulej. Huwa lejn is-sema li kollox jieħu. Kemm ħaġa stramba u qisha bla sens. Qed tajdan għax għalkemm imġarba żissemmija b'tentazzjonijiet kontra l-fidi Tereżina dejjem pruvat telibhom u temmen bisħieħ li Ġesu tagħha għandu l-ġenna u se joħodha fiha. Araw ġaraw. Billi l-ħalib ma kienx jinżlilha u f'dak iż-żmien ma setgħetx tieħu xi ħaġa oħra, it-tabib dekonjer kitbilha riċetta għal xorta ta' ħalib maqut li rrid jinxtara minant l-ispiżjar. Din ir-riċetta niktita bosta l-ħafna raġunijiet u meta rat il-flix kien ġejjin li tixxerret ħafna dmuħ. Wara nofsinhar ħasset il-ħtieġa li taħseb f'xi ħaġa oħra u bħarsa ħelwa u ta' dwejjaq fl-istess ħin
Qalt li Polly, nixtieq xi ikel għal ruħi, aqra lil ħajja ta' xi qaddis. Qedtilha, trid naqralek il-ħajja ta' San Franċisk ta' Assisi. Din taljenak meta jitkellem mill-safar żgħar. Le, aqra jili mhux biex naljena ruħi, imma biex nara xi eżempji ta' umiltà qaltilha. Tgħidilna Pauline f'xi ħin. Qedtilha, meta tmut, qegħdulek palma lilek f'idejk qalt li, iva, imma jkolli nitlaqa' minn eidi kull xejn irrid. Sabiex nitfa' grazzi kotrana fuqek oħti. Ikolli nagħmel kollox skont ma jkun joġobni. Kien fil-għaxija tgħid Pauline meta oħti Therese qalet saħansitra l-qaddisin ukoll qegħdin jitilquni. Waqt il-matutin oħt kont qiegħda nitlob lil Sant Antnin biex isib l-maktur li tlief. Taħseb li semani xejn minn dan. Iżda ma ġara xejn. Qedlu li jiena nibqa' nħobbu xorta waħda. U din Therese kellha t-tieqa taċ-ċella miftuħa u qaltli. Waqt il-matutin rajt il-kwiekeb jilmaw u mbagħad smajt l-uffiċċju divin, dan oġobni ħafna u ingħaqad tant ma' Alla li jeni u ħriġt minn fuq dwar il-biċċa tal-ħalib, ġifieri għall-imħabba tal-Alla. Aċċettat li tieħu dan il-ħalib avolja kien iġġala toħroġ id-dmuዕ biex tieħdu. Qaddisa verament ta' veru eżis semmija. Nifqu għaw illum. Jien nixtieq insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart.